Wara d-deċiżjoni li ħadd tribunal dwar l-ambjent u l-ippjanar fih dan l-awtorità tal-ippjanar, l-art f'Ħondoq ir-Rumjien issa hija ħielsa għal dan is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg f'kumment ma' One News wara li dan it-tribunal ikkonferma d-deċiżjoni tal-awtorità tal-ippjanar li ma jkunx hemm żvilupp f'din il-bajja. Kieku ġie approvat dan l-iżvilupp f'din il-bajja f'Għawdex kien ikun jinkludi lukanda ta' 5 tilel, marina tal-jottijiet u villaġġ turistiku. Is-Sindku tal-Qala esprima s-sodisfazzjon kbir tiegħu għal din id-deċiżjoni wara ħidma li ma qatetx xejn tul dawn l-aħħar 20 sena. Illum ninsabu ġurnata wara li ttieħdet id-deċiżjoni li konna jinna nistennaw 20 sena biex bekk Ħondoq ir-Rumien fl-aħħar xi darba għad jerġa' tal-poplu Malti Wawċi kollu. Nixtieq nuri s-sodisfazzjon tiegħi li wara dan iż-żmien kollu issa nistgħu almenu nibdew it-triq biex Ħondoq jerġa' jingħata l-poplu Malti Wawċi kollu. Paul Buttigieg innota li kieku ittieħdet deċiżjoni favur l-iżvilupp tal-post, il-poplu Malti Wawċi kien jitlef din il-bajja pittoreska. Dwar id-deċiżjoni li ma jsirx l-iżvilupp, it-Tribunal tal-Awtorità tal-Ippjanar għalli għalkemm il-pjan lokali ta' Għawdex jippromovi r-riabilitazzjoni tal-pajsaġġi li sofru ħsara minn xi attività tal-barrieri fil-passat, it-tip l-iskala u d-densità tal-proġett propost jaqbżu bil-kbir l-interventi meqjusa aċċettabbli għal din iż-żona. Dwar din id-deċiżjoni fil-Parlament fid-diskors dwar il-Baġit, il-Prim Ministru Robert Abela qal li dawk li ma wafqux jaħdmu biex jipproteġu din il-bajja għandhom l-appoġġ tiegħu.